Aktar kummenti pożittivi dwar l-abbozz ta' liġi li ressa il-Partit Nazzjonalista sabiex l-ambjent ikun dritt fundamentali u parti mill-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. F'artiklu f'Di Malta Independent in-nutar Mark Sammuzzassi sostna li l-abbozz tal-Partit Nazzjonalista mhuwiex biss brillanti, iżda huwa ferm bżonn już għal pajjiżna. Dan għaliex bis-saħħa ta' dan l-abbozz id-definizzjoni tal-ambjent se tkun ferm aktar miftuħa sabiex tfisser l-arja, l-ilma, l-art, l-ekosistema u dak kollu li jifforma parti minna. Barra minn hekk għall-ewwel darba se tingħata l-awtorità għall-infurzar bil-liġi f'każijiet fejn il-qorti tara li jista' jkun hemm ħsara ambjentali. Sammuzzassi saqsa jekk issa l-Gvern Laburista u se jivvota favur dan l-abbozz li huwa essenzjali għal pajjiżna. Hawnhekk huwa ċanfar li l-Gvern immexxi minn Robert Abela fejn saħaq li l-Labor għandu verament ipoġġi lil Malta l-ewwel u qabel kollox. Apparti dan Sammuzzassi qal li drittijiet tal-bniedem mhumiex qegħdin hemm biex l-istat jiġġielidhom fil-qorti imma għandu japplika dawn id-drittijiet fil-ħajja ta' kuljum. Huwa temm dan l-artiklu billi qal li ħafna drabi l-policies huma ferm aktar kruċjali mill-liġi. Sissa Robert Abela ma kellu l-ebda reazzjoni għal dan l-abbozz ta' liġi li jipproteġi l-ambjent f'pajjiżna għalkemm il-membri tal-kabinett qed jindikaw li l-Gvern mhux jappoġġja dan il-pass importanti li ġie xprunat mill-Partit Nazzjonalista. Biex tgħaddi din il-liġi jkun jeħtieġ vot minn 2/3 tal-Parlament minħabba li l-abbozz se jfisser bidla fil-Kostituzzjoni.